Roundabouts u Central Strips ikkullu riti bi fjura sbaħ mill-oħra f'Għawdex. Iżda b'sorpriża f'nofs dawn il-fjuri nstabu ammonti sostanzjali ta' pjanti suspettużi, x'aktarx kannabis. Norman Mifsud, il-manager għar-riżorsi umani tal-Environmental Landscapes Consortium, jgħid li dan il-każ kien żvelat tard it-tnejn filgħaxija. U dakinhar stess li ġifieri kienu wara 11 ta' billej, il-pulizija informatni li l-każ kellu jgħaddi għal iktar investigazzjoni. Jgħid li kienu ħaddiema tal-ELC li ndunaw b'dawn il-pjanti. Il-ħaddiem tagħna l-formin tagħna nduna bihom Għawdex. It-tnejn. Informa ovvjament lilna bħala aħna superiority jew il-management tal-ELC u aħna rriportajna l-każ. Il-pjanti nstabu fix-xewkija fejn silem f'Marsal Forn u Rabat. Kienu miġbura blidejn mill-istaff tal-ELC stess. Aħna minnaħa tagħna li nista' ngħidlek żgur li għamilna hand picking ta' din l-ħaxixa hija xini whatever it is. Elevajnija kollox mill-post u ovvjament ħallejna l-art intatta fil-sens hemm ħafna fjuri staġjonali bħalissa. Il-pulizija fetħet investigazzjoni wara li sal-ħamis stess komplew jinstabu pjanti simili. Norman Mifsud jitkellem dwar seta' ġara. Il-biża tiegħi hija li forsi dan jista' jkun anke sabotax fuq ix-xogħol tagħna fimni. Bħalissa tidher għandna fjuri kullum kien Malta u Għawdex, staġjonali jidru sbieħ għaddera u jista' jkun xi ħaġa simili wkoll. Intant bħalissa għaddejja inkjesta maġisterjali sabiex tistabilixxi aktar dettalji dwar dak li nstab.